BT Commercial. Everything you need, all under one roof. Hey, sweetie. I'm going for a swim. Okay. Go on, wave to your dad. Dad! Dad! F'inqas minn minuta tista' titbiegħed mix-xatt. Aktar milli xtaqt. Inqas minn hekk biex tgħejjer. Biżżejjed biex titlef il-kontroll. Wara dan kollu ma jibqalek xejn. Oqgħod attent. Żball jiswik ħajja. Għandek iktar minn 40 sena, jew membri tal-familja jbatu il-pressjoni għolja? Kell sempliċi tal-pressjoni jista' jagħtik serħan il-moħħ. Jista' jsalvalek ħajtek. Il-pressjoni għolja hija silent killer. Ma tagħmilx storbju, imma tagħmel ħsara kbira. Bħala kardjologu nara dan kuljum. Bħala kardjologa inħeġġek li tkejjel il-pressjoni regolarment. Il-kejl tal-pressjoni mhux għażla. Pażżejr b'impatt kbir fuq saħħtek. Ibda billi tkejjel il-pressjoni tiegħek. Iċċekkja llum. Ingħaqdu magħna għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa kuljum fid-9:09 ta' filgħodu. Mit-tnejn sas-Sibt fuq TVM Plus u nhar ta' Ħadd fuq TVM. Fost il-ġimgħa, it-talba ta' Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Oj, nepotija, hemm x'għamilt, tixini. Iva ġara, kull ma fdajtek magħha 5 minuti sakemm ħriġ nonxol. Gidmet Londri pod, ħasbitha xi ħelwa naħseb. Tgħid inġelwa tirremetti? Tirremetti? Ma tarax. Dik la ħaġa tista' tagħmel. Ħanċempel 1774. Ejja għaffef. Kil xi ħaġa li mhux suppost, ċempel Malta National Poison Center fuq 1774 għal parir. Edbati minn uġieħ fil-Grismejn. Fl-adulti l-uġieħ fil-Grismejn huwa kkawżat primarjament minn viruses, speċjalment jekk bladeni u akkumpanjata minn sintomi ta' sola xotta jew imnieħer inixxi. L-antibiotiċi ma jaħdmux fuq il-viruses. Għalhekk jekk qed tħoss dawn is-sintomi l-antibiotiċi mhux se jfequlek l-uġieħ fil-Grismejn. Meta tuża l-antibiotiċi bla bżonn mhux biss tbati mill-effetti sekondarji li jikkawżaw, imma wkoll tnaqqas l-effett tagħhom fuqek. Meta vera jkollok bżonnhom kontra infezzjonijiet batterjali serji. L-ispiżjar jista' jagħtik trattamenti sempliċi li jtaffu s-sintomi tal-uġieħ fil-Grismejn sakemm dan l-uġieħ jgħaddi b'mod naturali. Suġġett li qed ikompli jkollu impatt qawwi fuq l-ekonomija Maltija, in-nuqqas ta' ħaddiema u l-hekk imsejħa nuqqasijiet fil-ħiliet. L-ekonomija bħalissa tagħna qiegħda tikber brata maġla ħafna. Allura x'qed jiġri? Aħna dejjem isna qegħdin nippruvaw inlaħqu ma' dak li għandha bżonn l-ekonomija. Din hija realtà li qed tinħass minn kumpaniji f'diversi setturi. Xrar, illum
fis-6:15 filgħaxija fuq TVM Plus. Nhar it-tlieta li ġej għandna plattaġin tajjeb għalik. Mela segwina u għarana nhar it-tlieta li ġej fuq Viżjoni fit-3:30. Tinsewx arawna. Arawkom. Is-sigurtà fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta nhar il-ġimgħa wara l-aħbarijiet. Signori, insellmulkom jena Glenn Falzon miegħi il-kollega Paula Kawki għall-aħħar ġimgħa jekk Alla jrid. Ekku. Tal-kampanja. Tal-kampanja. 5 ijiem għal-votazzjoni, aħna ovvjament għandna millum sa nhar il-ħamis, il-ġimgħa hija Silent Day, u sabiex inwasslulkom l-aħħar dibattiti li żgur li ħatibqgħu tiftakruhom viċin il-data tal-votazzjoni dwar dak li rajna segwejna qegħdin insegwu. U ovvjament wieħed jinkajjar l-kandidati tiegħu, forsi l-kandidati tad-distret tiegħu kif huma kapaċi jiddibattu lil xulxin. Iżda qabel nibdew id-dibattitu nħallu fidejn Xavier sabiex jagħmilna reżumé ta' dak li ġara mill-aħħar darba li kellimkom fidejk Xavier. Grazzi Glenn, grazzi Paula. Mela l-bieraħ ovvjament kien hemm il-mass meetings li kien hemm ċertu ħanidu hekk kurzità kif se jkunu. U fil-waqt li f'daw l-aħħar ħanejdu hekk 4 snin, 6 snin, ma konniex qed naraw l-istess tip ta' masses ta' nies, il-bieraħ rajna mass meetings kif konna niftakruhom fil-passat. Irridu nagħmlu daqsxejn ta' disclaimer kif jgħid l-Ingliż. Il-mass meetings mhux riflessjoni ta' dak li jista' jiġri, imma ċertament huwa riflessjoni tal-entużjażmu li hemm għal partiti politiċi ewlenin. Kenna żewġ mass meetings. Victor Tedesco Stadium, il-Partit Laburista, konverta tista' tgħid stadium f'post fej naħseb kien l-ewwel darba li jisu stadium kważi 360 degrees jinbidel għal mass meeting. U Alex Borch f'Taslima fit-triq tradizzjonali sejr Adrian Dingley, triq li kienu jsiru ħafna mass meetings nazzjonalisti. Mela ejja naraw daqsxejn x'qalu. Ma kienx hemm ma żvelaw xi notizzja jew xi aħbar ġdida, iżda kien hemm jisu enfasi fuq l-iktar affarijiet li huma jħossu li jistgħu jwasslu biex jikkonvinċu aktar in-nies. Kellek Robert Abela li tkellem quddiem in-nies, diskors iqsar minn ta' Alex Borch, imma hemmhekk enfasizza Team Malta, it-team. Ovvjament l-enfasi bħal mettilkom fil-ġranet ta' qabel li Robert Abela qed jenfasizza jien għandi t-tim, jien għandi n-nies li jistgħu jmexxu dan il-pajjiż. U tkellem ukoll fuq u enfasizza wkoll dan huwa l-partit li meta jkun fil-gvern jimplementa il-wediet. Mbagħad enfasizza li ovvjament apparti il-wediet kien hemm numru ta' affarijiet pilastri li jibqgħu mfakra fosthom il-pensjonijiet, żidiet fl-allowance ta' tfal, tax cuts, u mbagħad xi ħaġa li smajna li ovvjament kienet importanti għal Robert Abela daw it-3 proġetti marbutin ma' tema ambjentali, Manuel Island, Selmun bħal ma nsejla jien, u kif ukoll White Rocks. Ovvjament kien hemm dal-entużjażmu
u tista' tgħid kif ħanuża kelma bl-Ingliż build-up għall-attività ta' nhar il-ħamis l-aħħar attività fuq il-fosos fejn ikun hemm ovvjament attrazzjonijiet ukoll mużikali. Ħafna DJs internazzjonali, ovvjament il-partiti, iż-żewġ partiti qed jippruvaw jattiraw iż-żgħażagħ. Alex Borg kien ta' sliema. Alex Borg kien ta' sliema f'attività f'mass meeting li inna ma naraw mass meeting ta' nazzjonisti ta' dan it-tip. Nerġa' nagħmel disclaimer. In-numri fil-mass meetings importanti għal moral tal-partiti, iżda mhux riflessjoni ta' x'jista' jiġri meta wieħed jitfa' il-vot ġol kaxxa, iżda ċertament kien hemm entużjażmu kbir. U hemmhekk enfasizza il-kwistjoni ta' nif ġdid, il-bżonn li u enfasizza dit-tip ta' kienet kważi diskors fej kien emozjonali. Intom tistgħu tkunu l-awturi tad-destin tal-pajjiż. U ovvjament ħal opportunità biex iqajjem punti oħra importanti jekk aħna fil-passat minkejja li ma kontx hemm jien għal Alex Borg weġġajna li xi ħadd nitlobkom skuża, niskużaw ruħna. Ovvjament qed jappella għal dawk in-nazzjonalisti li fuq medda ta' żmien jew ma votawx jew kellha literalment ivvotaw għall Partit Laburista. Jibqa' l-fatt li ovvjament dan l-entużjażmu fil-waqt li huwa importanti għall partiti innifishom hija wkoll sa ċertu punt qed jaqflu ċoff għall-kampanja. Ejja naraw x'ġara dal-għodu. Dan di kampanja fejn konna naħsbu li qatt ma jsiru dibattiti. Fil-4 snin ta' qabel qatt ma kellna dibattitu bejn il-mexxejja politiċi. F'terminu ta' kważi 3 ġimgħat kellna 3 dibattitu. It-tielet dibattitu kien illum fil-Malta fil-Chamber, dak nafu bħala Kamra tal-Kummerċ imma illum għandu isem iktar modern, u hemmhekk kien hemm l-opportunità li Robert Abela u kif ukoll Alex Borg jiddibattu quddiem membri ta' Chamber, il-biċċa kbira dawn huma negozjanti u jirrispondu mistoqsijiet dwar ovvjament dwar il-viżjoni tagħhom ekonomika. U l-mistoqsija tista' tgħid li kienet l-ewwel mistoqsija importanti kienet dawn il-posti kollha li qed tagħmlu. Kif ħadd tiffinanzjawhom? Minn fejn se jġibu l-flus? Ovvjament iż-żewġ mexxejja enfasizzaw bil-mod tagħhom li huma se jiġġeneraw l-ekonomija, bl-ekonomija ħajkabru ovvjament it-tħul u bekk ikunu jistgħu jiġġeneraw dawn it-tax cuts, dawn it-tnaqqis fit-taxxa, dawn il-grants, dawn il-lotjiet, eċetera, eċetera. Ovvjament, in-negozjanti huma dejjem konxji mill-fatt li meta l-gvern jibda jagħti, gvern li ġie elett jibda jagħti, partit fil-gvern jibda jagħti, ikun hemm ovvjament sitwazzjonijiet li jagħmlu aktar diffiċli għan-negozji. Ma jista' jkun ikun hemm sitwazzjonijiet ukoll feliċi għan-negozji. Kien hemm ukoll l-opportunità ta' żewġ mexxejja politiċi, Alex Borg u Robert Abela, li ovvjament jitkellmu dwar il-proposti tagħhom, il-viżjonijiet tagħhom. Ovvjament rajna referenzi għal proposti tista' tgħid il-proposti li mmarkaw il-kampanja ta' sewwel tal-Partit Laburista u kif ukoll tal-Partit Nazzjonalista. Jien ma ngħidx li f'daw id-dibattiti kien hemm dejjem ikun hemm rebbieħ u tellief, imma naħseb inkun fer jekk ngħid li f'ħafna drabi kienu kien hemm momenti fejn xi ħadd ikun qed jiskorja iktar u momenti oħra fejn xi ħadd ikun qed jiskorja inqas. Noqogħdu attenti wkoll li ma nagħtux impressjoni ħażina jew ma nkunux oġġettivi żejjed. Nitkellmu fuq punti oħra kompletament differenti. Illum l-Electoral Commission talbu l-medja, stidnu l-medja u għalulhom ġara sissa u ovvjament informaw il-medja fuq se jiġri nhar il-Ħadd. L-ewwel nett 334,000 fi 34481 nies ġabru l-dokument tal-vot. Fil-waqt li għatfadal madwar 22,000 li dokument li għadhom ma nġabrux. Dik informazzjoni li ovvjament hija importanti. Issa u qed irid jgħid ukoll li meta jinġabru l-voti ma jfissirx dawk in-nies kollha se jmorru jivvutaw, iżda indikazzjoni ta' kemm hemm ovvjament xewqa jew kemm huma ħerqana n-nies biex imorru jivvutaw. Chief Electoral Commissioner Joseph Camilleri qal ukoll li f'din l-elezzjoni 18,622 votant
huma ġodda. Imma wieħed trid jiftakar li meta tneħħi n-nies li ovvjament mietu f'dawn l-aħħar 4 snin, in-numru ta' votanti ġodda li se jivvotaw, ġifieri bħala figura matematika, hemm 1600 biss. Ġifieri mhux xi enormità ta' nies. Informa wkoll il-medja li fid-9 ta' filgħodu l-ħadd jibda l-att tal-voti u hemmhekk wieħed irid jgħid nagħlaq dal-punt li kif jibdew jingħaddu l-voti, il-partiti jkunu wara l-perspex, jippruvaw jinterpretaw dak li qed jiġri. U naħseb iktar viċin ovvjament, iktar viċin il-11, kważi n-nofsinhar, ikonna l-ewwel indikazzjonijiet, imma wieħed irid joqgħod attent xejn u ma jgħidx. Ovvjament il-ħadd inkunu nafu aħjar. Is-sibt ovvjament il-votazzjoni. Qabel ma nagħlaq, il-ħamis fil-għaxija iż-żewġ mass meetings, il-finale, fejn ikun hemm ukoll attivitajiet mużikali biex jattiraw kemm jista' jkun nies. Labour Party, il-Fosos, Partit Laburista, il-Fosos, il-Partit Socialista, l-Uksol. U l-lejla il-Master tas-soltu il-Partit Laburista ħażabbar, il-Partit Socialista il-Rabat. Lura lejk Glenn u Pola fej ikomplu bid-diskussjoni u l-analiżi għall-għada. Grazzi li l-Xavier, nispera li biħsibek tiġi minn għada sal-ħamis, għax tajtna rakkonta l-ġimgħa sħiħa l-lum. Un-nies ikunu qed jistennewk żgur li tagħmlilna. Tajtu l-vija inti għatlu l-oħra darba li tkellimt, tajtu l-vija biex jitkellem iktar. Ma tajtu l-ebda fija, missa mis-seba ħalita x'qalilna x'ħajġri tnejt li tal-erba l-ħamis u anke l-ħadd qalilna x'ħajġri, ma issa naraw xejdin nada minn kollox ħaġa ġdida. Mela, sinjuri, sabiex niddibattu anke l-aħħar iżviluppi fil-kampanja elettorali, kellna d-diskorsi tal-bieraħ tal-mexxija, forsi daqsxejn jaħraq iktar mid-diskorsi tal-bieraħ id-dibattitu li kien hemm dalgħodu anke mal-Kamra tal-Kummerċ sabiex jiddibattu l-punti tagħhom rispettivi. Għandna magħna fisem il-Partit Laburista Alex Muscat, kandidat fuq il-11 u 8 distrett, u l-Remenda Grek kandidata fuq il-5 distrett, u fisem il-Partit Nazzjonalista għandna Stanley Zammit, kandidat fuq il-5 distrett, u Lili Forge Bonello, kandidata fuq il-9 u l-10 distrett. Signori, grazzi tal-inqattu magħna, nafu li bħalissa kif tkunu għaddejjin birsinkom barra tlaħqu mal-attivitajiet ma' door to door. U anke magħna il-membri tal-medja li nistidnukom tiġu għad-dibattiti minn qalbi nurikom apprezzament illi anke tiġu ippreparati. Dan kien hemm dibattitu forsi daqsxejn iktar ibes mis-soltu ngħid jiena għaliex meta bdiet anke il-moderator Rachel kienet mal-ewwel jibsa maż-żewġ mexxejja fejn qaltilhom frankament aħna l-Kamra tal-Kummerċ ma tantx qed nemmnu tnejn li intom li dak kollu li qegħdin twedu tnejn li intom jista' jkun fattibbli. Ikkonvinċuna fuq kemm intom realistiċi. L-ewwel mistoqsija tiegħi nibda bik Stanley u Remenda, ovvjament intom biased, imma din it-tema ta' realistikament kemm jistgħu jiġu mwettqa il-proposti tal-partiti rispettivi, kemm kienu għandhom ħart konvinċenti mal-membri li kienu preżenti anke dawk li segwewhom. Stanley, nibda bik. Jiena nifhem dik il-mistoqsija primarjament għaliex għaddejna minn 13 sena ta' gvern illi wiegħed ħafna u wettaq ftit. U allura kull min ġie ffaċċjat b'xi wedid dejjem joħroġ bil-mistoqsija u iwa dawn mhux bħal tas-soltu u iwa nisimgħu ħafna u jsir ftit. Il-Kamra tal-Kummerċ ukoll għaddiet minn din l-esperjenza fil-fatt fil-budget mhux ta' għal din is-sena imma għall-2025 kienet ħarġet pre-budget document bit-titlu Time Up. Għaliex biex ngħidu hekk nużaw il-kliem nużaw aħna qabżitilha, tisma', tissuġġerixxi u l-gvern ma jwettaqx. Dakinhar minn 219 il-proposta tal-Kamra tal-Kummerċ, il-Gvern Laburista kien għamel 4. Kien għamel 1.8%. U allura din mistoqsija tiġi weħida. Ok, grazzi, qed nisimgħu ħafna wedi sbieħ, imma kemm minnhom ser isiru. Dakinhar il-Kamra tal-Kummerċ fuq il-Gvern Laburista kienet ċara u qalet hi. Xbajna nisimgħu viżjoni u strateġiji dakinhar kellna 19 il-strateġija. Illi minnhom ftit li xejn isir. U allura, bla dubju, dina ħasset illi ħanerġaw naddu mill-istess ċiklu. Naturalment, Partit Nazzjonalista ma kienx fil-gvern
u jkun fil-gvern biss bil-fiduċja ta' dawk illi setu ilna. U allura u aktar diffiċli għalina biex nipperswadu illi dak li qegħdin ngħidu, dak illi Dr. Eric Borch qiegħed jgħid, aħna qed nagħmlu kuntratt man-nies, aħna qed nagħmlu kuntratt magħkom. Dak verament se isir. U fejn tlaqna? Tlaqna minn affarijiet sempliċi. Jiġifieri, tlaqna minn affarijiet illi mhumiex bombastiċi, kważi huma low-hanging fruit. Jekk nieħdu il-weda dwar it-tneħħija tal-kera fuq l-allox tad-dawl, m'hemmx wisq, erfija di, faċli issir, jekk immorru għal-weda tal-mediċina tal-kanċer bxejn għal kulħadd, ħafna jgħidulek il-Madonna di mis-sajla li saret, ma saritx. Again, xi ħaġa sempliċi u f'dal-każ vera importanti. Jekk immorru għal proposti oħrajn, it-taxxa ta' suċċessjoni. Sempliċi. Hemm rata bħalissa edha 5%, aħna ħanamluha b'xejn. Imbagħad tiġi l-mistoqsija l-oħra u jiena nifhimha wkoll. Okej, minn fejn ser jiġu l-flus. U il-Partit Nazzjonalista b'mod sempliċi qiegħed jgħid billi inħarsu lejn niċeċ ekonomiċi ġodda. U hawnhekk il-Partit Nazzjonalista għandu track record. So much so illi fil-Vision 2050 il-Partit Laburista uża bħala bażi dawk in-niċeċ ekonomiċi illi jrendu illi ħoloq Partit Nazzjonalista. Emenda. Jina wara li segwejt id-dibattitu tal-lum kont edha nitkellem man nies għaliex għalija xi ħaġa importanti ħafna hija anka dak illi ikun qed iħossu n-nies u dak illi kummentaw lin-nies kienu illi fid-dibattitu raw Prim Ministru illi kien iffukat, Prim Ministru illi kien kredibbli u kien kredibbli meta kien qiegħed jispjega propju minn dak illi għaddit Malta f'dawn l-aħħar snin, l-investiment illi għamel il-Gvern Laburista f'dawn l-aħħar snin, imma kif ħanħarsu il-qoddim u l-proposti illi qegħdin nippreżentaw illum lil pajjiżna. U n-nies meta raw lill-Prim Ministru mhux biss semgħu lill-Prim Ministru, imma setgħu iqabblu ma' dak li jgħixu f'dan l-aħħar snin. U f'daw l-aħħar snin, in-nies ħassew illi, jekk qed nitkellmu fuq il-pensjonanti pereżempju, pensjonanti illi ingħataw id-dinjità minn realtà fejn kellna pensjonijiet illi sfortunatament kienu imwaħħlin jew friżati għal realtà ta' pensjonijiet illi baqgħu jiżdiedu u illi llum il-ġurnata għandna pensjonanti illi qed jgħixu livell ta' kwalità ta' ħajja aħjar. Jekk qed nitkellmu fuq is-sussidji illi jingħataw fl-enerġija. Ma rridux ninsew, u din qal l-Prim Ministru, illi f'dan l-aħħar snin Malta flimkien mad-dinja, għaliex aħna maħniex weħedna f'din-dinja, flimkien mad-dinja affaċċjajna kriżi waħda wara l-oħra. Kien hawn il-pandemija, kien hawn il-kriżijiet tal-gwerer, però f'nofs da kollu Malta baqgħet iffukata, baqgħet tagħti s-sussidji sabiex tgħin lin-nies, sabiex tgħin lin-negozji, nitkellmu pereżempju fuq l-investiment li sar biex inkomplu nsostnu lin-negozji tagħna propju waqt il-pandemija. U allura meta nkunu qegħdin inqabblu dan, iva, il-Partit Laburista għandu track record illi għen lin-nies, illi wieżen in-nies, il-Partit Laburista, l-Gvern Laburista ġej mir-realtà fejn is-sena l-oħra għadu kemm preżenta l-akbar budget bl-akbar nefqa soċjali biex propju jwieżen lin-nies f'mument illi d-dinja kollha għaddejja minn kriżi u sitwazzjoni diffiċli ħafna. U allura it-track record tal-Partit Laburista naħseb illi huwa ċar kristall għan-nies illi qegħdin jgħixuh kuljum illi il-partit wettaq dak illi wiegħed perfetti naħseb ħadd ma hu fid-dinja, imma żgur illi bit-track record illi kellna nistgħu nħarsu l qudiem u nistgħu nippreżentaw proposti li ma proposti illi huma costed u rrid ngħid il-viżjoni li qed nippreżentaw propju fil-manifest tagħna hija viżjoni bbażata fuq konsultazzjoni wiesa illi ma saritx dal-aħħar, din hija konsultazzjoni illi ilha għaddejja għal diversi xhur u illi tħares b'mod holistiku lejn kif ħankunu qed nieħdu lil pajjiżna fil-pass illi jmiss. Jekk inħarsu lejn dak illi qed jgħidu b'mod internazzjonali fuq Malta. Qegħdin jgħidu illi iva għandna fost l-aqwa ekonomiji fl-Ewropa u qegħdin ipassu
jbassru illi l-ekonomija Maltija ħatibqa' tikber fis-snin li ġejjin, però bil-ħsieb, bil-kredibilità u bil-maturità illi sa issa wera il-Partit u l-Gvern Laburista u bil-proposti li huma costed u li qed jippreżenta lill-poplu tagħna. Ħanaddi għalik, qed insemmu n-negozji. Sewwa, storikament in-negozju kienu dejjem qishom jifavorixxu lill-Partit Nazzjonalista minħabba rabtiet storiċi li kien hemm bejniethom. Ma tħoss li llum il-Partit Laburista dik it-tappa, dak it-tapit ħadulkom minn taħt saqajkom minħabba diversi raġunijiet? Jien kieku ma ngħidx minħabba rabtiet storiċi, ngħid minħabba track record meta rajna l-akbar revoluzzjoni fit-taxxa kienet sforz tal-Ministru Dupuy meta naqset it-taxxa minn 65% għal 35%. U finalment iva rajna gvern dawn l-aħħar snin li kien pro big business. Anka meta kien hemm konċetti saljenti, konċetti ta' konflitti ta' interessi u konċetti li taw kontroversi kbar. Imma ejja nitkellmu dwar kif verament irridu nagħtu sosten in-negozji tagħna, kif verament irridu nagħtu aktar għajnuniet, aktar ekonomija b'saħħitha. Finalment vera skont il-economic forecast naraw tkabbir, però meta nitkellmu fuq il-produttività rajna tkabbir mill-2015 sissa ta' 3% biss. U finalment anka fl-aħħar manifesta l-Partit Laburista dawn wedu tax cut għal corporate tax rate li ma seħħitx għalhekk il-partit. 3% għatli? Il-produttività telat b'3% biss. Il-kabbir ekonomiku malu. Xiex? Il-kabbir ekonomiku, kien ferm iktar. Le, il-gross value telat 89% imma l-produttività telat 3% biss. U għallek irridu nitkellmu fuq il-valur misjut. Għallek anka meta naraw kommenti ta' ekonomisti bravi u intelligenti immens fostom Marisa Xwireb wasal iż-żmien li nsaqsu kif, kome, meta, minn fejn ġejjin il-flus u minn fejn irridu marru. Bil-fordejn kif ħad iżdieddi? Imma ukoll il-produttività, għalhekk qed nitkellmu fuq il-produttività, u wkoll meta nitkellmu dwar it-tax, il-corporate tax cuts. Rajna fil-manifest fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista li jridu naraw dawk il-kumpaniji, il-micro enterprises binqas minn 2 million turnover li naqsu il-corporate tax rate għal 15%. Għal dawk il-negozji binqas minn 10 miljuni jridu naqsu il-corporate tax rate għal 25%. Saqsejna fil-bidu dwar kien fejġin il-flus u kif ħaninfinanzjaw daw l-affarijiet. Li hija mistoqsija tajba xanka minn qiegħed fin-negozju jara kull pass qabel ma jidħol għall-investiment. Li nista' ngħidlek żgur. Il-produttività xanka risponda s-seni nerġa' ġolja. Imma bil-proposti tat-tax cuts, kif ħadd iżdied il-produttività tal-businesses? Kif ħajsiru iktar effiċjenti binqas nies u riżors uman involuti fil-businesses? X'inhi l-viżjoni proposta? Kif ħajasal għalija l-Partit Nazzjonalista? Meta nitkellmu dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista, aħna dejjem nitkellmu fuq il-konċett ta' możajk. Dik hija xi ħaġa storika l-Partit Nazzjonalista. Għalfejn? Għax il-proposti kollha tagħna jallaċċaw ma' xulxin. Għalhekk meta nitkellmu dwar investiment f'niċeċ ekonomiċi ġodda, nibnu fuq il-viżjoni li dejjem kellna kif aċċenna tajjeb għalih il-kollega tiegħi Stanley Zammit. Aħna konna li nedejna niċeċ ekonomiċi li dawn kienu s-sissin ta' pajjiżna. U għalhekk il-produttività fuq dawn l-affarijiet ħafna. Eżatt. U fuq dawn l-affarijiet għalhekk iridu nżidu aktar niċeċ ekonomiċi ġodda ta' valur miżjud u hemmhekk tidħol il-produttività. Meta nitkellmu fuq data, meta nitkellmu fuq l-AI, meta nitkellmu fuq new space, meta nitkellmu fuq il-settur kulturali, meta nitkellmu wkoll fuq it-tnaqqis tat-taxxa għal ristoranti, meta nitkellmu fuq dawn l-affarijiet kollha ikollok il-multiplier effect. U jkollok il-multiplier effect li twassal għal aktar flus fil-kaxxa ta' Malta, aktar flus fil-bwiet tal-Maltin u Għawċin ħabrika li nista' ngħidlek għax il-tema ta' fejn ġew il-flus kienet salienti ħafna llum u matul Inti kont tagħmlu intervent purament fuq fejn ġejjin il-flus tinkweta. Alex, l-istess mistoqsija, Gvern Laburista illi kien pro-business, il-produttività ma tax kasa għaliex laqwa li naraw kemm qed jaqilgħu jieħdu flus lura d-dar magħhom il-businessmen? Mela, ejja npoġġu kollox f'kuntest. Għax il-kollegi semmew track record. Għataw ħafna ta' maġġoranza tal-Maltin jiftakru track record tal-Partit Nazzjonalista illi bufura rieħ kien jitfal piżijiet kollha fuq in-niesu. Politika tal-austerità li ssawwat in-nies floktejn, titfalhom il-kontijiet għoljin, toll il-petrol, toll il-diesel, toll il-gas, dak huwa allegatu ta' Partit Nazzjonalista l-lum qed jiġu jitkellmu fuq track record. Għal-mistoqsija tiegħek. Aħna rejna produttività kif iżida
fuq medda ta' 12-13 sena l-ebda pajjiż fl-Ewropa għamilha. Żid il-ġid nazzjonali ta' kull Malti u Maltija bi 3 darbiet. Bi 3 darbiet. Hekk iżida produttività billi toħloq ix-xogħol. Billi tmur iddur l-erba' tirieħ tad-dinja u tattira l-investiment. Għamil nieħdan aħna u għadnet nagħmluh sa issa. Billi tiftaħ l-iktar fabriki innovattivi li għandek fid-dinja. Il-Ventiv, 150 miljun meta l-ġimgħa l-oħra jew ta' qabel biex nagħmlu tagħmir mediku speċjalizzat immens. Il-ġimgħa li għaddiet l-ST Microelectronics ser tirdoppja il-produttività tagħha bl-istess ammont ta' nies li għandha llum. Bl-AI għal kulħadd. Ħabbarni diġà 100 miljun u ħanedukaw in-nies lin-negozju l-businesses kif jużaw l-AI fil-xogħol tagħhom. Hekk tagħmilha, imma aħna mhux qed niġu hawn. Mhux il-barranin inbijaw. Dik l-akkuża li ssir mill-PN li intom fqajtu l-Malta lill-barranin. Imma dik hija l-istess retorika illi ġejja min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. M'għandhom naqra raġun ejja. Illi il-Partit Nazzjonalista m'għandhom raġun xejn, mhux għandhom raġun, m'għandhom raġun xejn. Toħloq ix-xogħol u mbagħad jiġu n-nies min qed jipprova jibella. Issa fġieħ min qed isegwina. Ġifieri ejja nkunu naqa' kompetenti f'dak li qed ngħidu wkoll. Ġifieri inti jekk hawn min għadu jemmen illi timporta lin-nies u f'daqqa waħda jiżdied ix-xogħol. Mela kif m'għamilx qabel u l-Partit Nazzjonalista? Kif m'għamilx qabel? Għal xiex daħħal il-pajjiżna f'excessive deficit procedure kellha tiġi l-Ewropa taqtanna mill-baġit tagħna jekk dik kienet is-soluzzjoni. Ma jaħdmux hekk l-affarijiet. L-affarijiet jaħdmu billi jkollok pjan u rejna li kellna pjan. Illum il-kritika saħansitra hija għax imlejtu kull maw bix-xogħol. Illum dik il-kritika li għandna min-naħa tal-Oppożizzjoni, jiena nifhem li jkun hemm min jistaqsi isma' il-pjan tal-Partit Laburista huwa ambizzjuż ħafna. Hekk għalulna 4 snin ilu, implementajnieh dak il-manifest, hekk għalulna fl-2017 li kellna pjan ambizzjuż ħafna u wettaqni wkoll. Hekk għalulna fl-2013 insew li ħadd raħsu enerġija u rejna x'konna kapaċi nagħmlu. Aħna nafu li dak li qed nipproponu jiswa 6.3 biljuni. Ħaddieħor jinsissa ma nafx kemm jiswa il-manifest tiegħu jew forsi ma jafux. Jew ma to be fair to Alex Bord, issa imur jiġri jagħmel naqra homework kif għamel fuq miżuri oħra, aħna qed ngħidu kemm jiswa diġà u qed ngħidu minn fejn ġejjin il-flus. Aħna nafu li bid-tkabbir ekonomiku fuq il-5 snin li ġejjin li ħajkun medja ta' 4% ħandaħlu iktar b'7.8 biljuni. Ġifieri aħna qed nantiċipaw minn issa li ħandaħlu iktar fil-kaxxa ta' Malta minn kemm ħankunu qed nonfqu. Jekk inqala xi ħaġa fil-ġeopolitika x'ħan nagħmlu għax intom qed tassumu. Glenn. Qed tbassru. Jekk inqala xi ħaġa. Glenn inqala xi ħaġa. Iva mela le. Jekk inqala xi ħaġa ikbar. Proset, mistoqsija importantissima. Meta nqala xi ħaġa fil-passat li kellek sitwazzjoni fl-Amerika, il-kriżi finanzjarja li bil-kemm affettwat l-Ewropa, otru u tafaw il-piżijiet fuq in-nies. Meta nqala l-inqala, jekk hux pandemija, gwerra ġal-Ewropa, gwerra ġal-Mediterran, x'għamilna aħna, in-nies morna ngħidulhom ħajkollna ngħaddulkom il-piżijiet, qednielhom id-daqqiet ħanaqlawhom aħna. U intom tieħdu ħsieb, aħna ħanibqgħu ngħinukom. Kif qalet Tajjeb Remenda, tajna l-ikbar baġit soċjali u l-ikbar baġit ta' kull żmien, meta l-bqija fl-Ewropa kienu qed imorru għall-awsterità. Dak huwa track record illi jkollok it-turbulenza ekonomika bħal m'għandek bħalissa fil-pija tad-dinja. Qed nilqgħu għaliha bid-deċiżjonijiet politiċi tagħna u qed nipproteġu lil niesna u lill-ekonomija tagħna. Stanni u jekk tidu għax ovvjament waqaftkom l-ewwel milli tirrispondu minn fejn ħajjiġu l-flus għal dal-proposti la risponda Alex ovvjament il-ħin għalikom biex ma nafx minnkom qed jitkellem. Jekk mhux problema, il-kollega mill-Partit Laburista qed jagħmel punt li rajt li jagħmlu diversi drabi daw l-aħħar sin li meta nitkellmu fuq il-problema ta' popolazzjoni li iva problema u problema kbira u nibqa' skantata kif qas jirrikonoxxu li hija problema jagħmlu l-argument għax jaħsra ekrejna u x-xogħol jaħsra tant aħna bravi ħloqna wis impjieg. Il-mistoqsija qatt ma kienet. Verità però. Seba' impjiegi għal kull persuna. Però il-mistoqsija hija il-mistoqsija ta' gvern serju, il-mistoqsija li qed jiggwida l-filosofija tal-Partit Nazzjonalista f'dan ir-rigward huwa x'tip tal-impjieg irridu nikkrejaw. Irridu nikkrejaw impjieg ta' kwalità baxxa li tattira nies ġewwa pajjiżna li għandhom turnover enormi. Li iva hija bbażata fuq skjavitu modern ejja ngħidu l-affarijiet kif huma minn gvern suppost soċjalist li bbażat l-ekonomija tagħha fuq skjavitu modern biex anke l-maġġoranza tal-flus imur lura pajjiż ieħor. Imma barra minn hekk il-kollegi qed jitkellmu ħafna dwar il-kwistjoni ta' kredibilità.
U iva, importanti il-kwestjoni ta' kredibilità. Imma minflok insemmi dawk l-affarijiet se jseħħu meta kelli 5 snin, ħanitkellmu fuq dak li ġara din-leġislatura. Meta nitkellmu fuq fejn ġejjin il-flus, nistgħu ngħidu biċ-ċar, mhux ħanberqu l-flus, mhux ħanaraw 400 miljun fuq il-Vitals fejn ma ħadna xejn, mhux ħanaraw 360 miljun garanzija bankarja lill-Electrogas u nispiċċaw sjuf sħaħ mingħajr dawl. Mhux ħanaraw il-direct orders u l-abbużi pal-emerġenza li suppost kellha il-poplu Malti 80 miljun u ġiet tiswa 120 miljun. U għalhekk qudiem in-negozji tagħna irridu nkunu ċari, irridu trasparenza li finalment anka jaġevola lilhom. Għax fl-aħħar mill-aħħar aħna jridu wkoll nirriformaw il-mod kif isiru it-tenderings u il-proġetti pubbliki. Għax ma nafx kemm il-negozjant iltqajt miegħu dawn l-aħħar snin jgħiduli qas napplika meta jkun tender għax naf fejn sejjer. U għalhekk jekk trid level playing field, trid tibda bit-trasparenza, trid tibda bis-serjetà u mbagħad l-ekonomija tiġi waħedha. Mela, spjega li waħda jekk jogħġbok. Mela, hija minna illi fil-pajjiż għandna sfida ta' nies popolazzjoni hemm jgħidilha li hija żejda overpopulation. Anki inti titweġibni wkoll. Spjega li ftit. Intom qed tipproponu il-bini ta' 5 isptarijiet ġodda u trasport tal-massa. Biex daw ikunu vijabbli, bil-fors għandna nikbru bl-eluf iktar. Bl-eluf iktar. Spjegali il-ħaddiema barranin minn fejn ġejjin. Mela. Apparti id-domanda preżenti, ġifieri jekk ma nibnu xejn ġdid u ma nżidu l-ebda bnidni ċerċu businesses, id-domanda tal-barranin hemmhekk qiegħda u hemmhekk ħadd kompli tikber. Irridu naraw daqsxejn nimxu biċċa bl-iktar mod sempliċi. Mela, huwa fatt illi fil-pajjiż il-produttività ma żdietx. Dak id-dokumenti li għamilt referenza għalih 3%. Ma joħroġ minn imkien. Joħroġ mill-lead survey tal-Chamber fejn seħħet id-dibattitu tal-għodu. U kien hemm referenza għaliha. Dan id-dokument għidgideb il-Kamra tal-Kummerċ. Dan id-dokument time up tal-Kamra tal-Kummerċ jagħti indikazzjoni eżatta illi produttività baxxa, ineffiċjenza grassa tkellem fis-settur tal-kostruzzjoni. U jgħidulek illi għal kull xogħol ta' 3 persuni ikollhom iħaddmu 5. Għaliex? Dik ir-realtà nafuha. Għaliex għandna sistema illi gvern laburista din saqqija. Okay. PN fil-gvern. Per eżempju, il-burokrazija, Glenn. Naqblu. Il-burokrazija. Taf li inti. Ejja ma morru nitilqu mill-settur kommerċjali morru fil-volontarjat. Saqsi il-laqdiet volontari kemm irridu jimlew formularju u jridu jmorru għand l-accountant biex daw jibqgħu reġistrati jew biex jagħmlu applikazzjoni. Dir burokrazija illi ma twassal għal xejn apparti il-burokrazija fiha nfisha hija art fertili għal korruzzjoni u hija taxxa moħbija. Din il-burokrazija fiha nfisha qed tiġġenera din l-ineffiċjenza. Jekk tara aħna x'qed nipproponu, aħna qed nipproponu is-sempliċità. Aħna qed nipproponu illi jekk hemm imprenditur illi jrid imur għal-riċerka, irrid imur għall-innovazzjoni, mhux l-ewwel irid jara il-kompetituri għax għandek il-Malta Enterprise bl-iskemi tagħha. Għandek entitajiet oħra tal-gvern bl-iskemi tagħhom. Intomx tuġbuni. Mela x'inhi l-mistoqsija? Il-mistoqsija tiegħi kienet 5 isptarijiet ġodda. Sewwa. U trasport tal-massa. Aħna rridu daw in-nies daw il-proġetti biex ikunu viabbli. Trid il-kwantità. Anki issa li ma jsir xejn, jeħtieġ il-barranin. Id-differenza Glenn. X'ħan għamlu daw in-nies minn fejn ħanġibuha? Għax in-nies ma jgħidux fis-siġar. Id-differenza qiegħda illi aħna għandna pjan. Għandna pjan. Ħadd ma jrid iwaqqaf ir-ritmu, aħna li rridu illi r-ritmu intuħ direzzjoni. Irridu ritmu illi jkomplu jikber imma biktar effiċjenza. Il-kwantità hemm ħatibqa' għal dawn il-proġetti l-kbar bil-fors. Kif ħajoperaw nkella? Naturalment. Bil-fors. Naturalment. Aħna anka pereżempju fil-qasam tas-saħħa saqsewna u minn fejn ħaġġibu in-nies fil-qasam tas-saħħa. Il-proposta tagħkom huwa ta' 1000 euro fix-xahar.
Edna żewġ proposti interessanti. L-ewwel ħaġa fl-immedjat. Eżatt, it-tax break. Illi ħanerġgħu ninnegozjaw pakkeġġ ġdid. Ma xorta għandek bżonn il-barranin. Stanley, xorta. Edna fil-qasam tas-saħħa edna. Mhux biss. Fil-qasam tas-saħħa wieħed partikolari sewwa edna illi ħaniffaċilitaw. Għandna pjan anka aħna immorru fuq identità Malta. Imma jekk ħadd tiffaċilita, allura mhux qed tagħmel aktar faċli biex jiġu il-ħaddima barranin. Għandek problema wkoll ħabba il-burokrazija li ġib ħaddima barranin tħallas il-kursijiet, tħallas il-permessi u kollox, u mbagħad ikun hemm turnover ħabba il-poaching u trid terġa' tibda mill-bidu u negozjat. Ma li hemm bżonn ta' iktar ħaddiema allura. Ħana sal il-punt, kemm nespandi dan il-punt. Umbat jiġi poċjat, umbat ġib ieħor tmur tsaqsi għall-ġustizzja jgħidulek kif taħkas il-qorti bla bla bla. Dawn huma affarijiet li ħanispjegalek il-punt. Naf, x'il-gvern jippropona iktar flus minn negozjant sabiex m'għamilx daqshekk turnover. Il-pjan ħareġ kontra. Ma fimtekx. Biex il-gvern għamel il-liġi ta' temping agencies u għolla il-permessi sabiex miegħmel inqas turnover kollu inqas ħlas. Il-pjan ħareġ kontri għadi. Il-punt ta' tluq huwa sempliċi. Problema li ġiet kreata fuq medda ta' 13 sena mhix ħadd tiġi solvuta f'sena, sentejn. Il-gvern mhuwiex nani, il-gvern mhux li jitbellalek bil-kuċċerina pass fejn tmur, imma jagħti direzzjoni. U jekk iridu ninvestu f'niċeġ ekonomiċi ta' valur enormi li jagħtu ritorn, tiġi waħedha. Dik hija differenza bejn li tinvesti f'niċeġ ekonomiċi kważi assissa tgħidilhom niċeġ li huma ta' valur inqas. U ħana allaċċa ma' punt li għal ukoll il-kollega. Jekk m'hemm xogħol ma jiġux. Ġifieri, jekk we steer the ship f'direzzjoni għal ekonomija aktar b'saħħitha, ekonomija aktar intelligenti, weħeda tiġi li ma jkunx hemm dawk il-ġobs ta' valur li ma jagħmilx sens għal pajjiżna u ikkonna inqas bżonn ta' dipendenza. Rigward il-proposti li qed dwar is-saħħa, għamilni ċara, aħna rridu ninvestu, nixpronaw u ninċentivaw aktar Maltin jitlu fis-settur. U għalhekk għamilna il-proposti li għamilna, għalhekk irridu ninnegozjaw fondi u aktar pagi li għamlu sens għan-nurses. Tal-aħħar kellek il-MUN li qalu li n-nurses u l-qbila huma l-ar pala pagi li nataw fost professjonisti kollha. U għalhekk għamil commitment il-kap li negozja pakkeġġ li għamel sens. Għalhekk l-ewwel li trid tagħmel huwa li turi rispett il-ħaddiema Maltin u mbagħad waħedha tissolva l-problema. We want to steer the ship into the right port. L-argument li jsir il-PN u intom sibtu s-sodda f'infruxa, servizzi finanzjarji, qasam marittimu, il-gaming, teknoloġija, farmaceutika, u ma bnejtu xejn ġdid, imma tejjibtu dak illi kienet. Sewa, mela. Kif tuġeb għalja dik kritika? Inwieġeb billi proprjament nfakkar illi dak illi sibna propju fl-2013 kellna realtà ta' diffikultà biex niġġeneraw l-impjiegi. Fost l-ar rata fl-Unjoni Ewropea biex ikollna impjiegi ġodda. Mentri illum il-ġurnata, mill-2013 sal-lum, għanna fost l-aqwa rata ta' impjiegi ġodda ġewwa pajjiżna. Ġifieri jekk irridu nikkumparaw, naħseb aħjar nikkumparaw fuq dak l-aspett. Però nixtieq fuq dak il smajt nagħmel 4 punti illi importanti li nitkellmu fuqhom. L-ewwel nett, niċeġ ġodda illi qegħdin jinħolqu. Jiena niskanta kif ma smajt xejn pereżempju fuq niċeġ ġodda illi nħolqu dal-aħħar jekk inħarsu lejn l-iżvilupp tal-lob diġitali, jekk il-qasam tal-esports, per eżempju, le, u differenti. Differenti ħafna, importanti li nifhmu ħalli ma nħawdux. Importanti li ma nħawdux. Importanti li ma nħawdux. L-iżvilupp tal-lob diġitali huwa differenti ħafna. U allura importanti li nifhmu il għaliex lin-nies ma nistgħux inħawduhom. Importanti ħafna. L-għexieren ta' kumpaniji illi qegħdin joperaw f'daw is-setturi ġewwa pajjiżna. L-avvenimenti illi anka qed jiġu ġenerati grazzi għal dawn in-niċeġ il-ġodda. Sfortunatament jiena għadni ma rajt xejn min-naħa tal-PN f'dan ir-rigward. It-tieni punt li xtaqt nagħmel, jiena ħadd gost illi il-kollega li ġej mill-5 distret bħali illi tkellem fuq il-volontarjat. It-track record tal-partit u tal-Gvern Laburista fuq il-volontarjat huwa illi propju mill-budget illi għadda sar investiment ta' 17 miljun biex insostnu laqdiet volontarji u dawk mhux governattivi. Dak huwa bil-fatti
dak li qed jagħmel il-Gvern Laburista fejn jidħol il-qasam volontarju. Jiena li ġejja minn għaqdiet volontarji niftakar realtà kemm kien ikun diffiċli biex aħna tal-volontarjat nagħmlu proġetti kbar. Illum il-ġurnata għandna investiment min-naħa tal-Gvern illi qiegħed iva iwieżen il-għaqdiet volontarji. It-tielet punt illi xtaqt nagħmel tkellimna fuq l-immigrazzjoni. L-ewwel nett ħankun ċara. Maħniex qegħdin hawnhekk nippretendu illi l-Gvern f'kull kuntest kien perfett. Żgur illi le. Però li hu żgur huwa illi kellna Gvern illi baqa' jisma', illi baqa' jifhem diffikultajiet illi qed jinħolqu u aġixxa. U aġixxa permezz ta' policies illi ġew implementati u l-policies illi ġew implementati waslu biex f'dan l-aħħar wara li ġew implementati l-policies kellna inqas turnover ta' ħaddiema barranin. Qed nitkellmu fuq it-turnover. Bil-fatti, wara li aġixxejna kellna inqas turnover. Dawn huma statistika ċara illi toħroġ. U l-aħħar punt jiena nisma' fuq il-servizzi tas-saħħa fuq l-investiment illi għandu bżonn iva mela le. Però ninkwieta meta ma nismax mbagħad pjan fit-tul ta' kif ħankunu qed inġibu l-ħaddiema pereżempju biex ninvestu f'dan li qed jiġi propost. Studjajna in-nies spjegajnilhom in-nies diġà vvutaw u ħajkunu qed jivvutaw ftit tal-jiem oħra. Spjegajnilhom bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista kemm ħandumu biex nilħqu l-istudenti li għandna bżonn li jiggradwaw u allura jkunu qegħdin jaħdmu fis-settur tas-saħħa. Spjegajna kemm għandna bżonn ħaddiema barranin u kemm ħandumu biex imbagħad jieħdu over il-ħaddiema Maltin wara li ninvestu fihom. Għaliex biex inti tispjega u toħroġ bi proposti bħal daw, trid ukoll tkun għamilt il-homework tajjeb. Trid tkun preparat u qed nitkellmu fuq partit li suppost qed jgħidilna li kien preparat. Trid tkun preparat biex tispjega lil poplu propju dak li inti qed tippjana. Aleksandru fuq kumment spjegaw dejjem żgur li track record tagħna huwa li nispjegaw ta' kif l-ekonomija tkun qed tikber u għandha ċertifikati minn barra minn Malta li qed jgħidu li ħanibqgħu bl-aqwa ekonomija Maltija. Però nifhem li forsi ħafna suġġetti li jkun komdu għal. Mela, Aleksandru fuq dal-għodu kumment illi spikka fl-opinjoni tiegħi għaliex kien daqsxejn ironiku min-naħa tal-Kamra tal-Kummerċ. Kienet qalet isma' Partit Laburista huwa suppost Partit Soċjalista. Mela għaliex is-super bonus qiegħed jeskludi il-ħaddiema barranin li milhomx hawnhekk iktar minn 5 snin. Bħala Partit Soċjalista, kif qed teskluduhom daw? Ara, dik hija l-inkonsistenza li għandek minn Alex Borg u minn sħabu. Li jumejn oħra. Fuq il-proposta tal-Partit Laburista, insan il-Partit Nazzjonalista. Jekk ituni ċans, ħan ispjegarek, m'għandi problema xejn, niddefendi kull proposta li qed nagħmlu, għax naf li kull proposta li qed nagħmlu ħadd kompli toħloq il-ġid f'pajjiżna. Ħadd llum u ħan nirrispondik. Hija deċiżjoni ċara ħafna. Aħna d-deċiżjoni hija min diġà qed jagħti kontribut fl-ekonomija Maltija u ilu numru ta' snin jagħti kontribut, ħa nippremjawh. Ħadd ieħor qed jgħid aqbad ticket minn ximkien. Ejja, għatek qasbdej taħdem, għamel xar xogħlaw u ħantik tal-inqas qed jgħidu 1200 euro. Mbagħad jiġu għaw. Ħoċ-poċ ta' argumenti, ma rispondewkomx, skużani ma rispondewkomx, qed tulhom jekk hux ħadd naqsu n-nies jekk hux ħażiduhom, u jgħidlek ara aħna anke ma ħajjiġi ġdid, ħanaqbdu ħanippremjawh. Dik hija politika li ma treġix. Min għandna daw il-proposti fażulli m'intix ħadd ismagħhom. Aħna proposti li qed nagħmluha ċara. Il-Maltin u min ilu għaw jgħinna diġà tal-inqas 5 snin, diġà għamilniha, it-traħħis fit-taxxa li ħadd ieħor m'għamilx u aħna għamilni ħadd darba darbtejn. Tajnieh il-min ilu jikkontribwixxu fl-ekonomija tagħna tal-inqas 5 years. Aħna x'qed nipproponu l-ekonomija tagħna ħajbqa' ikollha bżonn labor minn barra minn Malta u mela mhux ħajbqa' jkollha bżonn, ejja nkunu ċari ta' onestità. Dak li ħadd ieħor il-kollega qed tgħid li huwa cheap labor, jiġifieri in-nurses mhux Maltin huwa cheap labor, it-tobba mhux Maltin huma cheap labor, l-avukati li għandna f'setturi ekonomiċi li ħloqna aħna huma cheap labor. Dik hija l-impressjoni li tipprovdi il-Partit Nazzjonalista. L-Ewropej kollha li għandna f'pajjiżna li qed jaħdmu huwa cheap labor qed jgħidulna. Jien mhux ħanaqgħu f'daw il-livell inqgħod ngħid cheap labor il-daw kollha li mhux Maltin li qed jaħdmu Malta, però qed nagħmluha ċara, politika tagħna hija li ħadd ippremja il-minu bieżel u l-min jataw biex jinvesti f'Malta, jemmen f'Malta u jrid jibqa' hawnhekk. Dik hija politika kompletament differenti. U meta l-poplu jrid jażel 50 ġranet oħra, jrid jażel bejn min qed jgħid
biex nistama populisti li l-barrina t-dejquna ħanwaqfu l-autorità bħal-lajs u nibdaw nkeċċu l-barranin wara li nagħmlu l-istudji li hemm bżonn. Aħna mhux qed ngħidu hekk, aħna qed ngħidu wara. Hemm Labour Migration Policy. Malta ħajibqgħu jiġu nies li hemm bżonn. Sawa Labour Migration Policy ila pubblikata u ma ġiex pubblikata. Labour Migration Policy ila pubblikata. Labour Market Studies. Labour Migration Policy ila ġudikata. Get your facts right. Ila pubblikata. Skużani, fimta każin. Labour Market Studies. Ma nifsux argumenti. Bil anka tal-Kamra tal-Kummerċ u tal-SMEs u hija l-politika li ħanibqgħu nimbuttaw l-qudiem. Mela, ħanilaqdu f'kollegament dirett mal-kollega Andrea Rossitto li jinsab ħażabbar isegwi l-attività tal-Partit Laburista. Nsellmulek Andrea. Il-lejla tajba Glenn u Paula, nsellem ukoll l-mistiedna tagħkom u l-telespettaturi qed isegwu din ix-xandira. Bħalissa hawnhekk aħna kif qed tajjeb intom nisaw proprju ħażabbar hawnhekk il-venda tal-lokalità hawnhekk fejn il-lejla qegħdin jissoktaw fil-aħħar ġimma biex ngħidlek tal-kampanja brabta ma' din l-elezzjoni ġenerali l-attivitajiet tal-Partit Laburista hawnhekk mistenni dal-waqt jasal anka l-mexxej Laburista u l-Prim Ministru Dr. Robert Abel hawnhekk fejn mistenni anka jagħmel diskors lil dawk preżenti. Aħna issa nkunu qegħdin naġġornawkom anka bl-aħħar dettalji brabta ma' dak li se jkun qed jgħid proprju l-mexxej Laburista hawnhekk kif aġġornajnikom ukoll infakkarkom aktar kmieni dalgħodu Dr. Abela kien protagonist f'dibattitu ieħor mal-kap tal-Partit Nazzjonalista, l-kap tal-Oppożizzjoni Dr. Alex Borch. Hemmhekk id-dettalji anka issibuhom fuq is-sit tagħna tvmnews.mt. Dak kollox għalissa minna ħata għana nħeġiġkom issegwu mill-ġdid is-sit tagħna tvmnews.mt kif ukoll l-aħbarijiet aktar tard. Insellmilkom. U minn ħażabbar ħammorru fiċ-ċentru ta' Malta, fir-Rabat, fejn hemm il-kollega Franceska Tart qed issegwi propju l-attività politika tal-Partit Nazzjonalista. Franceska, nsellimlek. Għadkom Insellmilkom Glenn u Paula u nsellem l-telespettaturi kollha ta' dan il-programm. Illum ninsabu r-Rabat propju ħdejn id-Domus Romana fejn ftit tal-minuti ilu anke kif forsi tistgħu isegwu warajja bdiet l-attività politika tal-Partit Nazzjonalista li matula se jitkellmu l-kandidati kollha ta' 7 distrett. Naturalment il-qofol imbagħad jintlaħaq bid-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch li mistenni jagħti il-messaġġ ewlieni tal-lejla taħt it-tema niftit. Aħna naturalment se nkomplu insegwu naġġornawkom fil-ħin illi ġej fil-bulettin illi jmiss sa' 8 u anke tal-11 fuq is-sit elettroniku tagħna tvmnews.mt. Dak kollox minn ħadd għalissa. Lura lilkom fl-istudio. Grazzi l-kollegi Andrea u Franceska li rapportaw dak li qiegħed jiġri on the ground u x'inhu mistenni li jiġri minn hawn ftit tal-ħin ieħor. Intant, mela Yves, spjega li ftit il-ksieb tal-proposta tagħkom minn fejn ġej li traħsu l-kontijiet tad-dawl bi 30% għal kulħadd li fin-negozji. Mela, n-negozji ġa minna wedit u proposti ċari li joqtu li l-om fossom aħna ħankunu l-gvern li n-implementaw dak li ħattijħor wet u għat ma għamil li ħanraħsu il-taxxi għal micro enterprises u l-SMEs u negozji oħrajn. Rigward il-kontijiet tad-dawl, aħna nkunu ċari din hija xi ħaġa li tolqot il-kulħadd kemm il-familji, kemm ukoll dawk li jgħixu weħidhom, kif ukoll il-negozji, fabbriki u hekk. Kif ukoll il-bdiewa, ir-raħala u l-NGOs. Din ħadsir li nneħħu l-miżata tal-meter tad-dawl billi ukoll nespandu il-bans tal-konsum tal-enerġija u dik saret mhux vote catching, dik saret bil-ħsieb li aħna ngħixu fi żmien fejn iridu naraw aktar użu ta' apparat u appliances elettriċi, allura aħna rridu nkunu dawk li nappoġġjaw in-nies f'din ir-ġenerazzjoni f'din il-bidla għal enerġija aktar effiċjenti, kif ukoll għal dawk li jgħixu waħedhom ħanespandu il-bans għal eco-tax. Dak barra l-fatt li ħan nraħsu l-kontijiet tad-dawl għal kif għattabel il-bdiewa, ir-raħala u l-NGOs billi jekk nirkonoxxu dak li jħallu bħala ritorn. Għaliex negozji li hemm? Għax kien hemm proposti oħrajn li laqtuhom. Meta nitkellmu dwar kredenzjali ta' kredibilità, qabel il-kollega kienet jitkellem kont saqsejtu dwar il-kredenzjali li sejħu lilhom infushom is-soċjalisti li nista' ngħidlek meta titkellem ma' ekonomist tuża l-kejl tal-Gini coefficient u l-Palma ratio u skont dawn iż-żewġ kejl l-inugwaljanza f'pajjiżna żdiedet mhux naqset. Meta titkellem dwar labor share, ġifieri dħul nazzjonali tal-pajjiż li jmur lura għand il-ħaddiem din naqses 12 il-punt f'daw l-aħħar snin minn 1995
law. Meta nitkellmu wkoll dwar il-fatt li 90% tal-ġid iġenerat minn negozji jinsab f'dejn l-10% l-aktar senjuri f'pajjiżna. Ġifieri dawk li jridu jagħmlu Malta verżjoni wannabe ta' Dubai ma jistgħux isejħu lilhom innifushom soċjalisti, speċjalment dawk li beħħu s-starijiet tagħna l-barranin frodisti, speċjalment dawk li ħalluna sjuf bla dawl u ħallew kont bankarja garanzija ta' 360 miljun euro lill-Electrogas. L-istess gvern li direct orders minn 80 miljun maġija ispiċċaw 120 miljun. Imma allura għal punt anke meta nitkellmu fuq niċċeċ ekonomiċi ġodda meta konna nitkellmu dwar l-iGaming, il-kollega semmit il-konferenzi li ġu f'pajjiżna. Imma taf xiex ħabba li qatt ma investejna f'ċentru għall-konferenzi, qatt ma investejna f'traffic plans u traffic management, tlifna dawn il-konferenzi minn pajjiżna u tlifna dak id-dħul ekonomiku wkoll. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel pjan u viżjoni, proposti u weddit ċari wkoll fuq dawn it-temi. Aħna rridu we want to stir the ship into the right port. Għalhekk irridu nbidlu d-direzzjoni tal-pajjiż. Allura għalhekk id-deċiżjoni quddiem il-poplu Malti u għawċi nhar is-Sibt hija waħda sempliċi, jekk iridu more of the same, jew iridu ibidlu d-direzzjoni. Jekk iridu more of the same, il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru kemm dalgħodu kemm il-bieraħ kienet ħarsu lejn il-passat tiegħi bħala garanzija għall futur. Jekk inħares il-passat ta' mhux il-leġislatura ma ta' dawn l-aħħar 13 sena żgur li jien konvinta li jridu mmorru mod ieħor. Kredibilità għandu l-Labor isolvi l-issues li ħoloq huwa stess. Ħanirrispondi propju din u naħseb il-kollega Ivo Ġwanello spjegata b'mod tajjeb ħafna. Jekk il-poplu Malti jagħti l-fiduċja l-Alex Borg. Dak li sar sissa huwa ħażin u ħajjibdlu r-rota kompletament 180 degrees jekk konna sejrin f'direzzjoni qed tgħidilna nibdlu f'port ieħor. Ħammorru port ieħor semmejt li jiġifieri ħanitilqu minn fejdi u ħammorru x'imkien ieħor. Probabbilment inti remenda saqsejt fuq ċertu setturi għala ma semmewx. Ma neskludix li daħu jkeċċuhom lem. Ma neskludix. Jiġifieri qed jagħmluha ċara. Il-iskontuma pajjiżna miexi in the wrong direction. L-ġid li ħloqna li wasal għand in-nies u jiena mhux aħna ta' is-sitta li qegħdin hawn, insaqsi l-kull ma tisegwina kellhom mexix il-qudiem u familtu f'daw l-aħħar 10-12 sena. Il-ġid nazzjonali kien b'20% inqas mill-bqija tal-Ewropej. Konna 20% ifqar mill-bqija tal-Ewropej. Hekk iżida produttività. Illum qegħdin 10% aħjar minn sħabna l-Ewropej, mhux tal-ilħaqnihom, tal-liqbiżnihom. Dik hija l-rotta ekonomika li qabad pajjiżna. Jiena nemmen li pajjiżna m'għandux jibdel id-direzzjoni ekonomika, imma rridu nkomplu nirfinaw. Rridu nkomplu nkunu selettivi kif qed inkunu fl-investiment li nattiraw lejn pajjiżna. Irridu nkomplu ninvestu fil-Maltin. Ma semma xejn sissa, iktar taħriġ. Waħda mill-iktar u fost l-iktar proposti li hemm b'saħħithom fil-manifestana int Malta huwa iktar taħriġ lifelong għal kull min jaħdem f'pajjiżna. Biex inti tkompli ittejjeb il-produttività tiegħek. L-ekonomija tagħna ma tridx shocks ekonomiċi, l-ekonomija tagħna trid kontinwità li tkompli fid-direzzjoni li qabdet, imma iva nibqgħu nirfinaw. Illum qed nitkellmu li il-mudell tagħna ħadem għalina, ħadem għall-Maltin. L-istipendji tollihom għax ikollok il-flus, għax ikollok ekonomija li qed trendi. Il-pensjonijiet ittejjibhom għax ikollok minn fejn. Il-ġid qasmu tnaqqas it-taxxi għal kulħadd għax ikollok minn fejn. Ħadd ieħor qed jgħid li dal-mudell kien ħażin qed jgħidilna, dik ħajiddeċidi għall-poplu Malti nhar is-Sibt li ġej jekk ir-rotta li qbadna hijiex it-tajba jew le u jekk irridux inkomplu ntejbu fuq ir-rotta li qbadna. Mela, il-mudell ħażin, mhux aħna qed ngħiduh, għala Clyde Caruana. Clyde Caruana, żewġ baġisilu, fatle, żewġ baġisilu, għal din ir-riċetta skaduta. Hemm bżonn nibdlu id-direzzjoni. Mhux jien qed ngħidha għala Clyde Caruana. Fuq il-punt tat-taħriġ, dan interessanti, inti semmejt fuq l-għajnuniet li aħna nagħtu lill-intrapriżi żgħar u lin-negozji. Aħna għandna proposti prattiċi. Jiena 31 sena fil-manifattura. Għandi naqra idea, tajjeb, ġifieri, u naf illi sar mela ma sarx. Eriks ma kienx korrett meta qal illi aħna qed ngħidu li kollox ħażin, mu veru xejn. Mu veru xejn. Sar, imma s-sistemi tant qalu ara l-importazzjoni.
Mela jagħmel id-dikjarazzjoni l-aġent, trid tagħmel id-dikjarazzjoni inti għall-NSO, trid tagħmel dikjarazzjoni oħra minħabba l-VAT. Għaliex? Burokrazija. Fis-sena 2026. Vera. Għaliex? Aħna il-kunċett u Alex Bosch semmih dolodu huwa sempliċi. Aħna natu il-qasba lis-settur kummerċjali, intuħ l-ispazju mela ma ntuħx għajnuniet kemm hemm bżonn. Imma intuħ l-ispazju biex intuħ fejn jimra. Għax ma nifhem Stanley u jekk jogħġbok spjegali. Jekk qed tgħid li hawn ixxu ta' burokrazija u vera. Fatt. Tifgal kulħadd. Għalhekk nifġdi. Kif qed tipproponu li twaqfu mill-inqas 5 aġenziji u awtoritajiet oħra tal-gvern? Ejja nieħdu Identity Malta. Tajjeb, mela x'qed nipproponu aħna? Aħna qed nipproponu illi ikollna żewġ sistemi. Tajjeb, għaliex eżatt. Għaliex huma jikħendiljaw ħajservu żewġ setturi differenti. Ġajdin segregati biex Ġa maqsumin il-bini. L-imsida ma tuħux servizzi għal-Maltin, per eżempju. Tal-Marsa tuħu servizzi għal-Maltin, ma tuħux għal-Barranin. Il-fatt illi dawn ħajkunu sistemi separati, il-lejn tiegħek ħajkun eħfef. U dak huwa fatt. Dik hija simplifikazzjoni. Aħna li ma jeżisti xejn, skużi. Daqskemm teżisti il-One Construction Law, daqskemm teżisti il-One Stop Shop illi wettu fil-kostruzzjoni u l-pjanar. Inti ċemper il-138 tajba u skolli tajba, nofskedda u skolli nofskedda. Għaliex is-saqsi għall-OHSA u għall-BCA, ma sax is-saqsi għall-planning u għall-affarijiet oħra. Inti taf illi min irid jagħmel żvilupp sempliċi għandu x'jaqsam għaliex il-kultura tal-gvern hija ikkomplika l-ħajja. Ġiel lin-nies jitkarbu. Biex imbagħad inti tidher li qed taqdihom. Aħna kompletament differenti, ejja nissimplifikaw il-ħajja, ejja nagħmlu proċessi iktar sempliċi. Ħalli dak li ikun jista' jimraħ mingħajr il-ħtieġa illi tmur ant il-Ministru u titolbu il-pjaċiri. Dik hija politika moderna. Tkellimna fuq il-volontarjat. Mhux tajjeb mela li tagħtihom il-flus, mela mhux tajjeb. Imma kemm hu sabiħ illi inti tgħinhom u tinxorja lil ħaddiema fil-volontarjat sabiex dawn iħossuhom iktar safe, ikunu iktar konxi. Dik hija d-differenza u dan huwa in-nifs ġdid fis-setturi kollha. U jidher illi anka aħna nitkellmu fuq id-dibattitu fiċ-Chamber, iċ-Chamber huwa favur dan imma mhux biss anka in-nies fl-industri differenti. Jekk nieħdu it-turiżmu u setturi oħra, tista' ġib nies barranin ara milli ma martirjuri raddu. Mela, remenda, u Stanley li qed jgħid huwa minnu. Illum fiċ-Chamber ukoll kien hemm min il-ment ta' negozjanti li il-pis ta' burokrazija huwa tqil wisq għalihom. Kif Gvern Laburista ġdid se jara li minn dak li hemm f'taċċejn fid-dokument 219 proposta, il-burokrazija titnaqqas bis-serjetà. Minn kliem għal fatti. Ekku, mela, l-ewwel nett irridu nħarsu ftit minn fejn tlaqna u dak illi diġà ksibna. Jekk nitkellmu fuq il-burokrazija illi naħseb hija realtà illi ma nistgħux ninjoraw, però hija realtà wkoll illi sar ħafna xogħol, kien hemm ħafna setturi illi kien hemm ħafna iktar burokrazija u fit-twettiq tal-manifesti elettorali preċedenti f'dawn l-aħħar snin bdiet il-ħidma bil-fatti biex titnaqqas il-burokrazija. Ifisser li wasalna laqas qatt naħseb f'dinja reali. Żgur, f'13-il sena illi nħolqu ħafna iktar servizzi, 13-il sena illi nħolqu ħafna iktar impjiegi, 13-il sena illi affaċċjajna realtajiet illi f'dan kollu bqajna nwiżnu lill-poplu Malti. U allura it-triq il-qudiem issa hija illi iva inkomplu naħdmu anke f'setturi fejn jidħol digitalization il għaliex irridu nużaw din ir-realtà, rridu nużaw ukoll it-teknoloġija biex inkunu nattakkaw ir-realtà ta' burokrazija mela ma nħarsux lejn dawn is-sistemi u dan huwa proprju dak li qed jippreżenta l-Partit Laburista. Illi iva triq il-qudiem iva illi nħarsu lejn fejn irridu ntejbu, però
U din l-iktar ħaġa importanti, dak kollu illi ksibna sissa ma nistawx illi nirriskjaw illi nitilfu. Il-kredibilità ta' pajjiżna, il-fej sejjer pajjiżna, meta inti jkollok credit agents minn barra minn Malta li qed jgħidulek illi pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba, meta inti jkollok ekonomiji illi barranin illi qegħdin jotru, ekonomiji kbar illi qed jotru u l-ekonomija tagħna Maltija qed tibqa' tħares il qudiem, mela allura le ma nistgħux naffordjaw illi nitilfu dak illi ksibna, imma rridu nkomplu nsostnu dak li għandna fil-waqt li iva. Intejbu, inħarsu l-qudiem biex intejbu il-qudiem. Minuta inti, minuta Alex, fidek. Meta nitkellmu dwar id-direzzjoni tal-pajjiż, kemm naraw din il-kampanja ta' niftit kienet kampanja pożittiva fejn għedna dak li hu tajjeb ħankomplu nsostnuha. Mela ma sarx tajjeb u ħankomplu nibnu fuqha, m'għandniex problema ngħiduha. Imma meta nitkellmu dwar id-direzzjoni żbaljata u ħażina f'ċertu setturi ta' pajjiżna mhux biss aħna qed ngħiduha ma skont servi ta' Eurobarometru għandek nofs il-pajjiż jitkellem dwar il-fatt li Malta sejra f'direzzjoni ħażina. Insemmejt il-kredituri internazzjonali għandek l-IMF li tajt li żieda tal-popolazzjoni ikkombanat mal-żieda fit-turiżmu ta' kwalità baxxa qed ħalli impatt ta' straġi fuq l-infrastruttura tagħna u maħniex biss qed nagħmlu investiment fiha. Aħna rridu nagħtu direzzjoni ġdida, aħna rridu nibnu dan in-nixtit, aħna rridu nwettqu dan il-pjan. Mhux biss il-proposti tagħna imma l-Partit Nazzjonalista hu li ħajnħallilek aktar flus bil-but, ħajnaqqaslek il-kontijiet tad-dawl, ħajimplementa il-rakkomandazzjonijiet kollha tal-inkjesta pubblika Ġampu Sofija li kollega qudiemi ivvota kontrija u ħan implementaw ukoll il-rakkomandazzjonijiet kollha tal-inkjesta Daphne Caruana Galizja. Irridu nagħtu ftit il-pajjiżna wara 13 sena ħaqna aħjar. Kont taħsibhom ħajal u komplu jżidu għax-sentenza. Il-kollega sekonda. Straġi ġa Malta, hekk qed jgħid il-pjan Sekonda tinterrompi u x'ħanalqu. Il-kollega qalet jew straġi ġa Malta. Jiena nħalli fidejn il-poplu biex nhar is-sibt jekk jemmen illi hawn straġi jaħsel l-Alex Borg preparat ħafna u l-isħabu. Il-politika hija serjetà. In-nies jafu illi aħna tista' ma taqbilx ma dak kollu li nipproponu però taf fejn qiegħed magħna. U rejna bil-fatti li ħloqna l-iktar ekonomija li sejra tajjeb fl-Ewropa, l-iktar ekonomija li qed toħloq xogħol u rekord ta' ġid. Dak il-ġid qed jasal għand il-poplu Malti billi nkomplu nżaħħu l-istipendi, billi nkomplu nżidu il-pensjoni tal-kulħadd, billi nkomplu innaqsu it-taxxi u nkomplu nattiraw iktar investiment f'pajjiżna. Ħaddieħor qed jgħid li ħajbda isawwad bil-qasba. Aħna ħanimbuttaw lin-nies biex ikomplu jaslu iktar il qudiem. Grazzi ħafna Alex Sif tal-New Remenda tal-li kontu magħna. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna, grazzi t-tim ta' produzzjoni u ta' direzzjoni, appuntament magħkom għall-istess ħin għada. Lesti għal ikla mimlija drama, daħ u kompetizzjoni? Ċikkulata! Abditli! Min se jsajjar? Min ser jerbaħ dawk l-€1,000? Ejdirnix tinkwetax. Come dine with me Malta. Kalma ta' jien li għandi ngħidulek, niġi u ngħidulek fuċċek. Il-lejla fid-9:15 fil-għaxija fuq TVM. Taqna. Il-Violent Crime Unit, jew kif hija magħrufa bħala il-VCU, hija sezzjoni li tinvestiga ser minn djar privati,
ser permezz